Ir-riforma fil-liġi tal-ippjanar hi waħda meħtieġa li se toffri dixxilpina, ċarezza u ċertezza għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt intervent fuq il-programm Paperscan ippreżentat minn Jorvin Buġejja fuq l-istazzjonijiet One. Dr. Abela tkellem dwar dan fid-dawl li din il-ġimgħa il-Gvern ħabbar Working Group Interministerjali li se jkonsulta mal-partijiet kollha dwar l-abbozzi li tresqu fil-Parlament dwar il-liġi tal-ippjanar. Il-Prim Ministru enfasizza dwar iċ-ċertezza għaliex din se toffri is-serħan il-moħħ. M'għandix jien ikolli ċertezza minn qabel, sa mhux ċertezza assoluta qed ngħid għax fl-aħħar mill-aħħar imbagħad hemm id-diskrezzjoni ta' dak li jippresjedu l-bordijiet tal-awtorità u tal-qorti u tat-tribunal. Imma m'għandux ikolli ċerta parametri ta' ċertezza biex anke applikazzjoni li tiswa flejjes mhux żgħar jew oġġezzjoni li titħallas il-miżati legali wkoll biex tagħmilha tal-avukati u tal-perikli qed joġġezzjonalek. M'għandux ikolli ċert element ta' ċertezza u dak huwa l-iskop ewlieni għala ressaqna din ir-riforma l qudiem għax jien nemmen issa fil-kappell tal-leġislatur li meta liġi ma tipprovdix dik iċ-ċertezza tkun liġi ħażina. Il-Prim Ministru semma li bħalissa is-sitwazzjoni hija li meta jkun hemm każijiet ta' appelli sakemm tingħata is-sentenza, il-binja in kwistjoni tkun ibniet kollha jew saħansitra imbiegħet lil ħaddieħor. B'dan ifisser li jkollok persuni li bnew skont il-parametri li toffri l-liġi iżda din tkun imbniet illegali. Spjega li b'din ir-riforma qed ikun propost li mhux se jibda xogħol ta' kostruzzjoni jekk ikun daħal appell fuq permess. F'dan l-intervent fuq One il-ħadd filgħodu, Dr. Abela tenna li kellu għażla x'jagħmel. Jien kelli għażla, jien stajt nagħmel kif sar f'dawn l-aħħar 20 ta' snin. Nagħlaq għajnejja, ngħid inħalli din il-problema taħt it-tapit u mbagħad eventwalment xi darba jara ħadd ieħor. Jien ma nemminx li dak huwa stil ta' tmexxija b'saħħtu. Jiena ngħid li jekk il-pajjiż għandu realtà u l-poplu jew parti sezzjoni mill-poplu għandha realtà qudiemha, ejja nindirizzawha. Għax li ma tindirizzax ir-realtajiet tkun qed toħloq problemi għal ġenerazzjonijiet li iridu jiġu. Il-Prim Ministru spjega kif hemm realtajiet li hemm binijiet li saru mingħajr permess tal-awtorità u tħallew 20 ta' snin li dwarhom ma sar xejn. Fil-maġġoranza tagħhom dawn in-nies huma pensjonanti. Hawnhekk innota li din ir-riforma tilħaq bilanċ bejn dawk li għandhom jirregolizzaw il-pożizzjoni tagħhom billi jridu jħallsu miżata u min għandu kollox konformi għaliex il-flus li se jinġabru minn dawn il-miżati se jmorru għal proġetti ambjentali għal ġid tas-soċjetà. Dak nagħtihom serħan il-moħħ li aħna qed nagħmlu din ir-riforma biex nagħtu serħan il-moħħ lil kulħadd li biex inkunu raġonevoli, biex kulħadd ikun jista' jleħħaq b'mod komdu, kemm anke il-pagamenti li jkunu mqasma fuq medda ta' snin, kemm anke l-pagamenti li jkunu realistiċi u ma jġalux lil dak li jkun ibati, però fuq kollox se nagħtuhom is-serħan il-moħħ li ma jħallux problemi lil tfal tagħhom warahom. Meta jiġu nieqsa, l-ikbar uġigħ taras li għandhom huwa illi jgħidu ħallejna problema li tfal tagħna u flok problema se nkunu qed nagħtuhom soluzzjoni. F'dan l-intervent Dr. Abela spjega li bħalissa hemm konsultazzjoni pubblika fejn kulħadd jista' jgħid tiegħu. B'dawn se jiġu analizzati mill-Working Group li qed jitmexxa mill-kap tas-Segretarjat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mark Mallijja għalhekk kif il-ħidma parlamentari tibda f'nofs ix-xahar iddieħel se ssir diskussjoni fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż dwar dawn l-abbozzi importanti li anke qed jiġu kkonsultati mal-pubbliku.